B'investiment ta' 4 miljun euro se jsir xogħol ta' tisbiħ u ristrutturar fl-Iskola Primarja ta' Ħal Għaxaq. Dan ħabritu l-Ministru għall-Edukazzjoni Justyne Caruana fil-bitħa tal-iskola stess, fejn fakret ukoll fil-kullana ta' investimenti u proġetti illi qed isiru f'bosta skejjel, fosthom f'Santa Luċija u l-Iskola tal-Arti fil-Belt. L-investiment fl-iskejjel huwa parti importanti minn din il-ħidma kollha li qegħdin nagħmlu, qed nifukaw fuq l-edukaturi iva, però wkoll li noffru ambjenti li jkunu adattati, moderni, ekwipaġġati għaliex fl-aħħar mill-aħħar jekk ma tagħtix ir-riżorsi ma nistgħux nilħqu l-miri u r-riżultati illi għandna pjanati. L-Iskola Primarja f'Ħal Għaxaq diġà tilqa' mal-500 tifel u tifla fi ħdana kuljum. Grazzi għal dan il-proġett dawn issa se jkollhom fost oħrajn klassijiet iktar komdi u laboratorji tal-ogħla kwalità. Il-Ministru Caruana qalet li dawn l-investimenti kollha isaħħu l-viżjoni li għandu l-Gvern għall-edukazzjoni wiesa kemm jista' jkun, illi tagħti ambjent sikur u mill-isbaħ lill-edukaturi u l-tfal. Hija tfal. Il-tfal jiġu ġo skejjel li jkunu adattati għalihom, li jkunu siguri, però li jkunu komfortevoli u l-tfal jieħdu gost jattendu fihom. Il-konferenza kienet indirizzata wkoll mill-Kap Eżekuttiv tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel Għada Miljun u mis-Sindku ta' Ħal Għaxaq Bela.